Peter Paul Zammit inħatar uffiċjalment pala kummissarju tal-Poluzzija wara konsultazzjoni mal-Kummissjoni tas serviz Pubbliku. Il-ħatra tiegħu saret fit-22 ta' April u hija 13 ta' April. L-avukat Peter Paul Zammit ta' 52 sena huwa prokuratur legali uwa serva għal 25 sena fil-Korp tal-Pulizija bl-aħħar kariga tiegħu tkun dikta supretendent tal-Pulizija meta irtira fl-2009. Wara l-ħatra tiegħu bħala kummissarju, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista pprovat għajjem dubi dwar kem din il-ħatra saret skont ir-regoli tal-pajis. Dawn id-dubji saħan sitrat għajmu minn diversi membri parlamentari nazjonalisti fil il illi għaddew, fostom l-ex Prim Ministru Lorenz Gonzi kif ukoll mid deputati George Porocino u David Aġus. Iżda minn it li għandu fedeħ One jirriżulta li Peter Paul Zamit inħatar kummissarju tal-Pulizija wara konsultazzjoni mal-Kummissjoni tas serviz Pubbliku. Din il-ħatra ta' taħt il-regolamenti li kunu is seħħu dwar is serviz Pubbliku u bil-kondizjoni skont il-ħtiġijiet tas serviz Peter Paul Zamit ħa post John Rizzo li minn inħatar direttur tad dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Anka din il-ħatra saret wara konsultazzjoni mal-Kummissjoni tas-Servizz Pubbliku.